It-tibdil dwar il-liġi tal-protezzjoni dwar l-embrijuni se tiddaħħal b'mod maġġel qed toħloq impatt soċjali u se toħloq sfidi etiċi, mediċi u morali. Sostna dan id-deputat nazzjonalista u kelli mas-saħħa Stephen Spiteri meta ndirizza attività politika fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Ħażebbuġ. U fakkar li l-liġi tal-2012 li fuqha kien hemm qbil unanimu kienet iddikjarat li l-embrijun u l-bidu tal-ħajja umana. Aħna qegħdin hawn biex nirrikonoxxu u nipproteġu dan il-fatt għal Stephen Spiteri. L-embrijun huwa dik il-persuna illi 4 ġimgħat biss wara b'ultrasound tisma' l-qalb tagħha tħabbat. Dak l-individwu li eventwalment ser jitwieled u jkun tarbija u jsir tifel jew tifla. Għal din il-liġi kien hemm qbil miż-żewġ naħat tal-Kamra, mill-Gvern li kien Gvern Nazzjonalista u mill-Oppożizzjoni ta' dak iż-żmien u rrikonoxxejna punt importanti li l-embrijun huwa l-bidu tal-ħajja umana. U għalhekk qegħdin hawn aħna llum għaliex nirrikonoxxu dan il-fatt u rridu nipproteġu dan il-fatt li fl-2012 aħna ressaqna u għaddejna il-liġi għalih. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Michael Asha tenna li l-bniedem u s-suġġett u mhux l-oġġett. Fakkar kif il-proċess tal-IVF kif regolat mill-liġi moddija mill-Gvern Nazzjonalista għandu rata ta' suċċess ta' 30%, aħjar mill-medja fl-Unjoni Ewropea ta' 28%, fejn f'pajjiżi oħrajn jiffriżaw l-embrijuni. Importanti li ngħidu li din il-liġi saret mill-Partit Nazzjonalista x'qabel ma kien hemm xejn. Propja biex ngħinu lin-nies ikollhom it-tfal. U mela l-mertu ta' suċċess li għandna llum huwa tal-Partit Nazzjonalista. Michael Asha qal li miljuni ta' ħajjiet umani qegħdin jintremew fejn skont ċifri ma' 2 miljun embrijun iffriżat ma jintużawx u jew jintremew jew jintużaw għar-riċerka qabel jintremew. Fl-intervent tiegħu il-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista ta' Sliema Michael Briguglio appella għall-għaqda. Jidher li triumverat ta' Xkembri, għax naħseb Xkembri huwa verament Prim Ministru ta' Malta, Muscat u Mizzi irridu jżommu l-poter akkosta kollox. U għalhekk għandna noqogħdu attenti sabiex niddefendu l-kisbiet demokratiċi li akkwistajna tul is-snin. Għalhekk nagħlaq biex nappella biex ikun hemm unità u mhux settarjaniżmu, importanti jkun hemm unità bejn kulħadd mill-forzi kollha ta' rieda tajba sabiex insalvaw lil pajjiż mill-iktar tmexxija korrotta li qatt kellu. Michael Briguglio qal li fil-waqt li l-Gvern qed jiftaħar bl-ekonomija u nuqqas ta' qatt, iċ-ċifri juru li 7,000 żgħażagħ mhumiex qed jaħdmu, mhumiex qed jirreġistraw għax-xogħol u mhumiex isegwu xi kors xi istituzzjoni edukattiva jew ta' taħriġ. Huwa kritika l-proposta ta' surrogacy fejn qal li s-suppost gvern feminista qed imur kontra d-dinjità tal-mara billi mara iġiba fabbrika ta' trabi.